Miet il-Prinċep Filippu, id-Duka ta' Edinburgh u r-raġel tar-Reġina Elisabetta II fl-età ta' 99 sena. Stqarrija mill-Palazz ta' Buckingham kmien il-ġimgħa wara nofsinhar ikkonfermat li d-Duka miet kmieni filgħodu fil-Kastell ta' Windsor, waħda mir-residenzi tar-Reġina, u ma kienu ilhom 73 sena miż-żewġa. Riċenti id-Duka għamel xahar jingħata l-kura l-isptar għal infezzjoni u kundizzjoni f'qalbu. L-avviż ta' mewtu twaħħal barra kull residenza tal-familja rjali u anki membri tal-pubbliku nġabru biswithom biex isellmu lill-Prinċep. Minuti biss wara t-tabbira ta' mewtu eluf minn madwar id-dinja, inkluż mexxejja u dinjitarji, sellmu l-memorja tad-Duka illi, bla dubju, se jibqa' mfakkar għal mod kif kien jgħidha kif jaħsibha u kif kontinwament ħaseb fil-bżonnijiet ta' ħaddieħor qabel tiegħu. Il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson qal li Duka ta' Edinburgh għex ħajja straordinarja u għadda il-kondoljanzi lill-familja rjali. He helped to steer the royal family and the monarchy so that it remains an institution indisputably vital to the balance and happiness of our national life. Il-President ta' Malta, George Vella, esprima soba kbira għal din it-telfa u għadda ħsibijietu lill-familja rjali. Il-Prim Ministru Roberta Bela wkoll esprima s-somba tiegħu għal mewt tal-Prinċep Filippu u qal li l-poplu Malti se jibqa' jgħoss il-memorja tiegħu. Il-Prinċep twieled fl-10 ta' Ġunju tal-1921 f'Korfu bin il-Prinċep Andrew tal-Greċja u l-Prinċipessa Alice. Familtu kienet ordinata titlaq mill-pajjiż wara kolb ta' stat u tfulitu ma kienet faċli xejn, hekk kif ta' 8 snin biss infiret minn mommu illi inqaflet f'ċentru tal-kura psikjatrika. Rabata illi kienu jgħixu ir-Renju Unit komplew irabbu lid-Duka u tawħ isimhom Mountbatten. Eventwalment issieħeb mal-Akkademja Navali tar-Renju Unit u ltaqa' għall-ewwel darba mal-futura martu fl-1939. Qabel ma seta' jiżżewwiġha kellu jissieħeb mal-Knisja Protestanta u jabdiga it-titli barranin tiegħu. Meta fl-aħħar iżżewweġ lill-Prinċipessa fl-1947 sar id-Duka ta' Edinburgh. Il-Prinċep Filippu kellu rabtiet speċjali ma' Malta u kemm il-darba żar pajjiżna, anka wara li kien stazzjonat hawnhekk bejn l-1949 u l-1951. Dak iż-żmien kien jgħix fil-famuża Villa Guardamangia. Il-memorji ta' Villa Guardamangia baqgħu miegħu kif spjegalna s-sitt snin ilu il-mibki l-eks Ministru Laburista Joseph Micallef Staffraċ li missieru kien jieħu ħsieb Villa Guardamangia u saħansitra kien iwurjhom mad-Duka fix-xtajtiet Maltin. Ir-Reġina ħadet li bidejja, insemlimtilha, ġie Prinċipa joħod li bidejja u dak il-ħin. Herrera qallu my Vice President is the son of Micallef of Villa Guardamangia. Dak għamil li waħdek. Ir-Reġina kienet immexxi tiġi x'pass il qudiem. Sejħela waħda mem u għamilha sinjal bidej hekk. Dik ġiet lura qalla the son of Micallef of Villa Guardamangia. U ħadet pjaċir saqsitni fuq familja. Id-Duka l-aħħar li żar pajjiżna kien 6 snin ilu meta f'Malta iltaqgħu il-kapijiet tal-gvernijiet tal-pajjiżi tal-Commonwealth. Issa fir-Renju Unit se jiskatta l-proċess magħruf bħala Operation Forth Bridge fejn hemm diġà proċeduri stabbiliti dwar il-funeral tad-Duka, id-difna u anki istruzzjonijiet dwar luttu nazzjonali.